prezzjuż taħli xejn kull mument bżonjuż taf għalfejn ftit ftit jgħaddu l-jiem jgħaddu xhur u snin għada jibqa' l-mod taf da xfih emmen li tkun sod f'ħolm sabiħ ħin għax-xogħol għall-logħob għall-istrieħ għal afuża żmien u l-ħin kull mument prezzjuż isir ħannida fuq il-wart ismi li tħum u żmien midlub fiġbar tħalli xħriġ keħsib jiflik id-dendi kif tirruħ f'idejk tagħtuh għax kull mument prezzjuż Ħila u kuraġġ rida seħ banjata tbissir f'nis-selfejn hemm ġejjin ħanin ma fihx